It-tnejn ingħata bidu għall-ewwel jum tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. Is-70 edizzjoni ta' din l-Assembleja hija importanza partikolari għaliex ta' din is-sena il-pajjiżi kollha kellhom jilħqu l-miri li qablu dwarhom in-Nazzjonijiet Magħquda lura fis-sena 2000. Tul din l-Assembleja Ġenerali l-mexxejja mistennija jaqblu fuq il-miri għal żvilupp sostenibbli ġodda li se jieħdu posthom. Temi oħra li se jiġu diskussi huma l-protezzjoni tal-klima, it-trattament tal-Palestinjani, id-diżarmament u s-sigurtà tal-ikel. Fl-ewwel sessjoni ta' diskorsi tkellmu għatta mexxejja fosthom il-President Amerikan Barack Obama u l-President ta' Russja Vladimir Putin. Putin attenda l-Assembleja tal-Ġnus Magħquda wara 10 snin. Fid-diskors tiegħu il-President Amerikan saħaq li l-Istati Uniti huma lesti li jaħdmu ma' kull nazzjon, inklużi r-Russja u l-Iran, biex jissolva il-konflitt fis-Sirja. Madankollu biex tirrenja l-paċi, il-President Bashar al-Assad se jkollu jinżel mis-siġġu tal-poter. Mhux tal-istess fehma kien il-President Russu li esprima l-appoġġ tiegħu għal Bashar al-Assad b'mod pubbliku. Huwa ddeskriva bħala żball enormi li gvernijiet oħra qed jirrifjutaw li jikkoperaw mal-Gvern Sirjan. Skontu huwa biss Assad u l-milizzi Kurdi li qed jiġġieldu l-Istat Iżlamiku. Bashar al-Assad huwa magħruf għall-użu ta' armi kimiċi kontra ċ-ċittadini tiegħu stess fil-gwerra ċivili li għaddejja fis-Sirja. F'diskorsi li deru qishom botta u risposta, il-President Amerikan ma ddejjaq xejn jgħid li d-dinja ma tistax tħalli lir Russja tinvadi l-integrità u s-sovranità tal-Ukrajna. Sostna li jekk ma jkunx hemm konsegwenzi għall-aġir tar-Russja jaf jinħoloq preċedenti kraħ. Madankollu ċaħat l-allegazzjonijiet li l-Istati Uniti biħsiebha tirritorna għall-gwerra bierda mar-Russja.